F'konferenza tal-aħbarijiet f'Kastilja l-Prim Ministru Robert Abela ħabbar pakkett ambizzjuż u b'saħħtu ta' €2 biljun biex jgħin lill-familji u n-negozji. Qal li l-ewwel prijorità tibqa' s-saħħa tal-poplu, imma hemm ukoll prijoritajiet oħrajn fosthom l-ekonomija ta' pajjiżna għax hija dik li tiggarantixxi l-kwalità tal-ħajja u li l-familji jkollhom il-flus fil-but. Dr. Abela qal li s-setta miżuri jgarantixxu serħan il-moħħ u jipproteġu lin-negozji mingħajr ebda distinzjoni u biex jipproteġi l-ħaddiema kollha li jaħdmu f'pajjiżna. B'miżuri li iżda huma costed waħda wara waħda xahar b'xahar. Li jaħsbu wkoll fis-sostenibilità. Mhumiex miżuri li xħetnihom hekk mingħajr ma għamilna kemm ser jiswew, imma li jaħsbu wkoll għall-eventwalità li dan il-mument li ninsabu fih jista' jtul ftit aktar minn dak li nixtiequ aħna. U anke jekk ma jtulx anke jekk dan il-mument noħorġu minnu malajr dawn is-setta miżuri, il-pakkett ta' miżuri li ser inħabbar daqt, jaħsbu wkoll biex in-negozji tagħna, biex il-familji tagħna jibqgħu jiġu mejjuna, jibqgħu jiġu mwiżna, supported sakemm jerġgħu jirpiljaw mill-impatt illi wassal f'dan il-mument. Il-Prim Ministru qal li l-pakkett ta' miżuri huwa maħsub biex jipproteġi l-likwidità tan-negozji tagħna. Fost dawn il-miżuri hemm mogħtja ta' €350 lin-negozji talli jħallsu l-lif tal-kwarantina lill-impjegati tagħhom. Se nkunu qed naħsbu wkoll f'dawk il-persuni li jridu jħallsu self lura lil banek, se naħsbu f'persuni li jeħtieġu aktar sussidju fil-ħlas tal-kera għax jispiċċaw mingħajr impjieg. Se naħsbu fil-persuni li għandhom diżabilità imma li għadhom jinsabu fid-dinja tax-xogħol u li minħabba l-coronavirus ikun aħjar li jibqgħu fid-dar għax huma aktar vulnerabbli, spjega l-Prim Ministru. L-aħħar miżura f'dan il-pakkett hija maħsuba għal dawk il-persuni li jispiċċaw mingħajr impjieg. Din se tkun miżura fiskali għal din il-kategorija ta' impjiegi. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.